Illum it-18 ta' Novembru għadna kif ġbarna dan il-barbaġan li nstab fil-Buskett minn familja li kienu għaddejjin għall-mixja. Vettaraw dal-barbaġan huwa dgħajjef ħafna u għandu wkoll ċurkett illi jindika illi huwa ġej mill-programm tal-FKNK. In-numri fuqu huma FKNK 10.0 u mbagħad għandu il-sena 24 u wkoll 009. Dan l-asfur apparti li jinstab dgħajjef ħafna għandu wkoll sinjali ta' tir ta' center kif nistgħu naraw għandu l-rix ta' wara maqsum u għandu wkoll xi abrasion fuq in-naħa ta' wara tal-asfur. Dan huwa dak li jissejjaħ suppost proġett ta' reintroduzzjoni meta għandek il-problema tal-kaċċa illegali ġol Buskett li hija wkoll santwarju tal-asafar għadha mhix solvuta. Ġifieri għandna kemm rajna ministri jippużaw ma' uffiċjali tal-FKNK b'dawn l-asafar dak li huwa nistgħu ngħidulu greenwashing meta qed jibqgħu jirrilaxxaw dawn l-asafar meta għandna problema kbira ta' kaċċa illegali u xorta waħda dawn l-asafar qed jibqgħu jiġu introdotti u wara ftit jintlaqtu u jkomplu jitnaqqru bil-problema tal-kaċċa illegali. Sakemm se jibqa' jkollna din il-problema, proġetti bħal dawn ma jistgħux ikunu ta' suċċess u hija waħda mir-raġunijiet għal xiex il-BirdLife Malta għadha ma tżardatx tipprova dawn il-proġetti sakemm ikollna rieda politika u sinċiera u anke bil-parteċipazzjoni tal-FKNK stess li tipparteċipa biex tnaqqas il-problema tal-kaċċa illegali.